Diversi suċċessi mużikali tal-grupp Queen bħal Bohemian Rhapsody, I Want It All u We Are The Champions fost l-oħrajn kienu l-attrazzjoni prinċipali waqt kunċert mużikali li sar f'San Ġwan ftit jimilu. Il-tribute band tal-Queen ġibdet udjenza numeruża ta' etajiet differenti, kemm Maltin kif ukoll turisti. Dawk preżenti tpaxxew bil-mużika stupenda li kien tagħna l-mibki Freddie Mercury li għalkemm ħallina fl-24 ta' Novembru tal-1991 il-mużika tiegħu tibqa' ħajja u ma tmut qatt. Is-Sindku ta' San Ġwan Trevor Fenech qal il-Kunsill Lokali ħaseb biex jorganizza kunċert propju bit-tribute band tal-Queen minħabba l-popolarità kbira li għatanda l-mużika tal-Queen f'pajjiżna. Il-Queen huma popolari fost il-Maltin wara l-pandemija xtaqna noħolqu xi ħaġa eċċezzjonali wara s-sagrifiċċju kollha li jagħmlu il-poplu Malti, speċjalment dawk il-residenti ta' San Ġwan. Maestro Joseph Kirkomp li huwa sur massa laqda mużikali Madonna tal-Lurd f'San Ġwan qasam il-sibijiet tiegħu dwar għaliex il-mużika tal-grupp Queen ma tmut qatt. Il-Queen naħseb li mawħat li qatt ma sema bihom mhux hekk. Kienu leġenda, kellek il-Freddie Mercury uniku, diffiċli biex issib kantant li jirriplesjah għalkemm illum għandek il-Dim Lambert, però ovvjament kienu kapaċi illi jagħmlu mixture ta' mużika kif ukoll kienu kapaċi jaqdu il-klassiku mal-pop. Ix-xandir u mużiċist John Bundy huwa konvint li l-bands ta' żmien meta kienu fl-aqwa tagħhom il-Queen kellhom xi ħaġa partikolari li ħallit effett fuq kull min iħobb il-mużika. Indubjament il-pinna tal-mużika li nkitbet minn Freddie Mercury, Brian May u anke Taylor, il-Queen, ġifri m'hemmx wieħed xi żid magħha, jibqgħu magħrufin u popolari għaliex huma leġenda bħalma kienu l-Beatles, il-Rolling Stones u bands oħrajn. Il-bands ta' dak iż-żmien kellhom xi ħaġa partikolari li ħallit effett fuq kull min iħobb il-mużika.